L-erba' filgħaxija brabta ma' riżenja ta' John Dalli minn Kummissarju Ewropew tħabbret ir-riżenja ta' Christian Timmermans minn Chairman tal-Bord ta' Supervizjoni tal-Uffiċċju ta' kontra l-frodi tal-Unjoni Ewropea l-Olaf. Timmermans irriżenja minħabba li huwa mifhum li biksur tal-proċeduri l-awtoritajiet Maltin kienu informati dwar l-allegati irregolaritajiet fil-każ ta' John Dalli qabel ma kien informat l-Olaf innifsu. Fost il-membri ta' dan il-Bord ta' Supervizjoni tal-Olaf hemm Rita Xkembri li f'pajjiżna taħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Fis-sigħat li għaddew Inge Grassle, parlamentari mill-Partit Popolari, illi tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa membru, għanqlet numru ta' mistoqsijiet dwar l-irwol ta' Xkembri u tal-uffiċċju tal-Prim Ministru fil-każ ta' riżenja ta' John Dalli. F'kummenti ma' iNews Malta, Grassle qalet il-pożizzjoni ta' Rita Xkembri fuq il-Kumitat Supervizorju tal-Olaf setet twassal għal konflitt ta' interess brabta ma' investigazzjonijiet kontra John Dalli. Grassle rimarkat li Xkembri bħala membru fuq dan il-Kumitat tal-Olaf kienet taf sa mill-Lulju illi kien hemm investigazzjoni dwar Dalli u dan meta fl-istess ħin hija responsabbli mid-Dipartiment tal-Awditjar Intern u l-investigazzjoni fih tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u mis-Servizzi ta' kontra l-frodi f'pajjiżna. L-ewro parlamentari tal-Partit Popolari qalet li dan kollu potenzjalment ħoloq konflitt ta' interess u li jeħtieġ li l-Bord ta' Supervizjoni tal-Olaf juri illi mexa mar-regoli fil-mod kif ħassib l-investigazzjoni dwar John Dalli.